Il-Partit Laburista attenda laqgħa ma' diversi studenti fi ħdan l-iskola Mater Boni Consili f'Raħal ġdid. Hawn sema l-ħsibijiet illi għandhom l-istudenti dwar l-ambjent. Id-deputat MEXXEJ għall-affarijiet tal-Partit Laburista Micallef faħħar l-impenn tal-istudenti li minn età żgħira qed jikbru b'kuxjenza lejn l-ambjent. Sostna wkoll li inizjattivi bħal huma l-Ekoskola huma kruċjali għall-bidla tal-kultura li hemm bżonn biex l-ambjent jiġi protett. Micallef sqar li l-istudenti kienu katalisti fl-iżvilupp ta' inizjattivi dwar l-ambjent eżistenti u appella lill-istess studenti biex jibqgħu konxi u attivi f'dan il-qasam. Marika Greċjo Falanka hija waħda mill-għalliema f'din l-iskola li tieħu ħsieb l-Ekoskola. Qalet li l-proġett jgħallem nitfal l-importanza li jieħdu ħsieb l-ambjent minn età żgħira. Din l-imħabba ta' ambjent illi tixxettel fost it-tfal tkun tista' tinfluwenza lill-ġenituri. Jmorru lura fil-familji tagħhom jgħidulhom jinvolvu l-ġenituri tagħhom pereżempju wkoll. Per eżempju, Earth Day, aħna nagħmlu Earth Day kull sena, dan jisu festival, nippreparaw għalih għal ħafna żmien. Jisu ħafna nies jafu per eżempju fuq attivitajiet tal-miliet, aħna di Earth Day importanti ħafna. One News tkellem ukoll ma' Zoja u Laura, żewġ studenti f'din l-iskola li jixtiequ jikbru f'ambjent aktar nadif. L-iktar ħaġa li nixtieq nara hija dwar il-baħar. L-iskart u l-iżjud li hemm ġewwa l-baħar. U anka fl-arja. Ma nistix nara illi ikun hemm ħafna postijiet illi ikun hemm ħafna ħmiġ mal-art, sigaretti u jħalluhom mal-art, jarmuhom.